Is-sitwazzjoni fil-qasam edukattiv hi waħda ta' paniku wara tħassib tal-ġenituri u l-edukaturi li tkellmu mal-kmamar tal-aħbarijiet fosthom ma' Net News. Issa waslet il-konferma wkoll ta' din is-sitwazzjoni mwera mill-Union tal-Għalliema l-MUT kien f'dan l-ambitu li l-Union qed titlob is-sospensjoni tal-ftuħ tal-iskejjel mid-data pjanata sissa għal data oħra. L-appell jgħod tal-livelli kollha tal-edukazzjoni mill-kindergarten sal-livell terzjarju. Jiena niddeskrivi s-sitwazzjoni bħalissa viżavi il-miżur fl-iskejjel bħala stat ta' paniku. U l-istat ta' paniku huwa dovut minħabba protokolli li ġew ippubblikati tard ħafna. F'konferenza tal-aħbarijiet il-President tal-MUT Marco Bonnici spjega li l-Gvern dan biex jippubblika l-protokolli li qed jistenna li jintużaw. Il-protokolli ġew ippubblikati tard ħafna. Għadnija diġà u nibqgħu ngħiduha. Ma jistax ikollok protokoll li jiġi ppubblikat il-bieraħ. Kif tista' tippretendi li inti tiftaħ l-iskejjel u tdaħħal it-tfal bi protokoll li ġie pprintjat il-bieraħ jew ippubblikat il-bieraħ u jrid jiġi issa implementat fil-ġimgħa li ġejja. Marco Bonnici kompla li l-protokolli li preżenta l-Gvern ma jsolvu xejn dan flimkien ma' diversi punti li l-Union qed teħel dwarhom mal-Gvern fi kliem il-President tal-MUT fuq kull punt. Hija inkwetanti, inti meta titmur tiddiskuti ma' kull employer ħadd tmur b'lista. It-tama tiegħek tkun dejjem li dik il-lista meta toħroġ minn hemmhekk tagħmel naqra very good fuq minnhom. Li qed jiġrilna f'dak ċirkustanzi u meta ngħid qed jiġrilna mal-Gvern qed jiġrilna mal-employers kollha, mhux mal-Gvern biss. Huwa li immorru b'lista ta' 50 item meta noħorġu mhux talli jkollna dawk il-50 item għadhom pendenti talli nżidu xi 10 magħhom. Spjega li l-Union irċeviet diversi rapporti u ritratti ta' kif il-Gvern qed jipprova jżomm id-distanza soċjali fil-klassijiet saħansitra bit-tfal li se jispiċċaw wiċċhom mal-ħajt jew mal-interactive whiteboard. Meta qegħdin nitkellmu ejja tinstab soluzzjoni għax it-tfal mhux se joqgħdu wiċċhom mal-ħajt jew wiċċhom mal-interactive whiteboard. Issa naraw, issa naħdmu qegħdin nikkonsidraw, però ir-risposti mhumiex jaslu. Marco Bonnici fakkar fil-weda tal-Gvern li jsir risk assessment ta' kull skola qabel ma din tiftaħ. Iżda sissa l-Union baqgħet mhux infurmata lanqas dwar din. U dan ikompli jżid ma tħassib dwar is-saħħa u s-sigurtà tal-istudenti daqskemm tal-edukaturi. U għalhekk li l-Union qed tinsisti li kull skola tkun iċċertifikata mill-awtoritajiet kompetenti qabel ma tibda tilqa' l-istudenti. Id-deċiżjonijiet kollha mħabbra fil-konferenza tal-aħbarijiet kienu approvati b'mod unanimu mill-Kunsill tal-MUT.